Waħda mis-sinjali illi aħna ta' bilħaq u li talla hija illi nemnu l-Evanġelju. U ċoħe illi inħadnu lil Ġesu bil-fidi għaliex nafu li huwa għamel pattija kompluta għal dnubietna fuq is-salib. Ma dik il-fidi però hija ġenwina jekk inkomplu fija. Jekk inkomplu fija sa tmiem. L-awtur infatti diġà għalilna li għandna din il-fiduċja li tidħol ġewwa minn veru, illi wieħed li huwa imwieled mill-ġdid la ta' qalbu, la jgħejja, la jixba, imma ikompli jippersisti fit-triq sal-aħħar. U l-awtur infatti jiġbdilna l-attenzjoni għal dawn l-eroj tal-fidi tal-antik, partikolarment issa Abraham, Isaac u Jacob, aħna nafuhom bħala il-patriarki. Il-patriarki tajjeb li Alla għamel patt magħhom, patt li b'nisel Abraham jitbir kull ġnus kollha. Dak li il-patt Alla jikkonfermah ma' ibnu Isaac, imbagħad jerġa' jikkonfermah u spjegah aħjar ma' Jacob. Il-patriarki li huma missirijietna fil-fidi. Tajjeb ma niġux minnhom fiżikament, però għandna l-istess fidi li ħadnu huma. Abraham pereżempju Ġesu jgħid li ra il-jum tiegħi u raħ u feraħ. Palma Abraham emmen fil-Messija li Alla kellu jibgħat hekk ukoll nemnu aħna. Palma Abraham kien ġustifikat bil-fidi biss, tajjeb hekk ukoll aħna ġustifikati quddiem Alla. Mela, dawn il-fidili li jimxew qabilna, tajjeb ħallewna mudell eċċellenti, mudell sabiħ, huma baqgħu jemnu sal-aħħar. Baqgħu jemnu sal-aħħar u ippersistew fil-fema tagħhom. Vers 13 jgħidilna dawn kollha mietu fil-fidi. Jiġifieri meta mietu kienu għadhom jemnu minn dakinhar li Alla sejħilhom bil-grazzja tiegħu. U din hija l-karatteristika dominanti ta' dawn il-fidi, ta' dawn il-fidili, illi afdaw falla, illi huma qabdu iggranfaw mal-weda ta' Alla. Żbaljaw dawn nies? Iva, min ma jżbaljax. Abraham gideb dwar martu, għallila biex tajt li hija oħtu, għal darbtejn raġa' repetija mbagħad darba oħra, tajjeb. Jacob daħaq bħuħ biex jisraqlu l-prima ġenitura, ġifieri ħafna. Bibja hija onesta mill-aktar fil-li wkoll tgħidilna bid-djufijiet ta' dawn nies illi huma nfushom għax kienu dgħajfa għarfu aktar u aktar iżommu sħiħ ma' Alla li kellimhom, li sejħilhom u li tom tama għal-futur. Tajjeb, essenzjalment ġifieri dawn nies ħadu stand. Dawn nies kienu jafu min huma, kienu jafu x'inhi r-relazzjoni tagħhom ma' Alla. U ma tħarkux minn dik l-stand. Ma kienu ċaqlembuta. Jibdlu fehmithom ma' kurrieħ li jonfoħ. Imma baqgħu sodi fil-weda ta' Alla. Alla sejħilhom minn art il-bot mill-Mesopotamja, Abraham l-ewwel wieħed u qallu oħroġ minn artek, minn familtek. U mur fl-art li jiena għad natik. Fatti dik l-art għadna sal-lum nafuha bħala l-art imweda. L-art imweda. Tajjeb kienet magħrufa bħala il-Kanan, imbagħad bħala Palestina, llum magħrufa bħala Iżrael. L-art imweda. Il għaliex meta Alla għalaħħom mis-soċjetà tagħhom u daħħalhom issa f'ambjent ġdid aktar milli wedhom dik l-art. Tajjeb, dawn in-nies fehmu illi kellhom futur ma' Alla. Anzi kellhom eternità ma' Alla. Tant li Alla regolarment jissejjaħ Alla ta' Abraham, Alla ta' Isaac u Alla ta' Jacob. Alla il-ħalliq tas-sema u l-art identifika li hu nnifsu, ġifieri qed jgħid kif tarfu li jiena Alla l-ħajju veru? Huwa jien Alla illi irrelatajt illi sejjaħt il dawn nies Abraham, Isaac u Jacob. L-istess Alla illi aħna nemnu fih. Dawn però mietu fil-fidi mingħajr ma rċivew il-wedi. U ċoe allura nistgħu ngħidu li hemm xi element ta' disappunt?
għaliex mietu fil-fidi, mietu illi jemnu illi Alla għat jagħtihom dik l-art. Eħxu għomor twil, ħafna iżjed minn tagħna dakinhar u xorta mietu. Xorta mietu. Per eżempju, ta' il-weda bikrija li Alla tal l-Abram fil-Ġenesi 13, vers 14, wara li Abraham infiret mimma neputieħ Lot minħabba li kienu qed jiġġieldu il-raja tagħhom, tajjeb, Alla qal imbagħad l-Abraham wara li Lot infiret minnu erfa' għajnejk issa u ħares minn fejn int lejn tramuntana, lejn nofsinhar, lejn lvant, lejn punent, għax l-art kollha li qed tara, isemgħu di, l-art kollha li qed tara nagħtihilek u lil nislek għal dejjem u lil nislek nagħmlu bħat trab tal-art, jekk wieħed jista' jgħod it-trab tal-art, lil nislek ukoll jista' jgħoddu. Aqsam l-art minn tula u l-wisa tagħha għax jien nagħtihilek. Alla qed kull darba jirrepeti l-istess ħaġa. Frattant nafu li dawn in-nies xorta waħda mietu mingħajr ma rċivew l-art. Issa, la darba Alla u Alla tal-patt u Alla fidil u Alla li ċertament ma jiksirx il-weda tiegħu, dik il-weda għada tot. Għada tot. Abraham ma ħadiex, Isaac ibnu ma wiritiex, Jakob għex fija, it-tliet għexu fija, xiftit jawis, pero baqaw mingħajr ma setgħu jgħidu il-Kanan hija tiegħi. Infatti kien biss kważi 500 sena wara. Il-Alla beda jagħtiha lil nisilhom meta fi żmien Ġoswe daħlu fl-art imweda u bdew jokkupawha. Issa, meta l-awtur jgħidilna dawn mietu fil-fidi bla ma rċivew il-wedi, mhux qiegħed jgħidilna li qiegħed bħal kieku jilmenta jew iġib xi akkuża kontra Alla. Anzi, għall-kuntrarju qed jgħid li dawn l-antenati tagħna mietu b'tama perfetta u b'assigurazzjoni ta' twettiq. Kienu ċerti illi Alla għad xi darba oħra iwettaq il-weda tiegħu. Il-weda tal-Alla għalihom kienet reali daqs ir-realtà nfisha. X'inhu reali għalik? Daqshekk ieħor u aktar hija il-weda tal-Alla. U dawn in-nies allura jibrillaw. U l-awtur qiegħdu qudiemna biex jgħidilna x'tip ta' fidi jeħtieġ li aħna nesprimu minn ġurnata l-oħra bħal dawn in-nies. Fil-Ġenesi 28, vers 14, meta Jakob kellu jaħrab mill-art minħabba li ħuħ it-tewmi rid joqtlu wara li ingannaħ. Hemmhekk kellu jieqaf għal-lejl u raqat u Alla derlu bil-lejl għallu jien Alla ta' Abraham missierek. Alla ta' Isaac. L-art li fuqha qiegħed nagħtihilek u lil nislek. Qed jerġa' jirrepeti l-istess weda bażika u lil nislek nagħmlu bħat-trab tal-art. U tinfexxa l-punent li l-vant li tramuntana li n-nofsinhar u fik u f'nislek jitbierku il-familji kollha tal-art u wara jien miegħek u nħarsek kull fejn tmur. Alla qed għal darb'oħra qed jafferma illi intrabat bweda solenni magħhom biex jagħmilhom ġid biex iva jagħtihom l-art. L-art illi kienet simbolika jidin fuqha ta' xi ħaġa aħjar. Tal-ġenna infisha. Tal-ġenna infisha. Alla allura tom kmant biex jidderġihom kif għandhom iġibu ruhom matul ħajjithom, tom weda ma xiex jaqbdu ħalli jkollhom faraġ stabbli, però ma tom ebda informazzjoni kif hux fatta se jwettaq dik il-weda. Għal għandu dritt jagħmilha din, għadu jagħmilha magħna pereżempju. Il-Bibbja li hija l-kelma tal-Alla tirrispondilna kull domanda li tista' tiġi f'moħħna? Laqqas xejn. Laqqas xejn. Hija xi ħaġa ovvja. Nixtieq insaqsi ħafna iżjed pereżempju għall-anġli. Però għalkemm taffermi li hemm l-anġli, però
Nistgħu nsaqsu eluf ta' mistoqsijiet illi m'għandniex tweġiba għalihom fil-Bibbja. Però Alla kellimna biżżejjed u kellimna ċar biżżejjed sabiex inkunu kapaċi nimxu miegħu u nirrelataw miegħu. Alla la lill-patriarki u laqas lielna ma jtina kull informazzjoni li forsi b'kurzità nistgħu insaqsu. Ma tomx informazzjoni kif u x'fatta kien se jwettaq kelmtu stess. Infatti l-istorja li swa tal-Lut turina dawn l-enimmi kbar li ħaġa moħġaġa. Ħannatihom ma kif ħajatihom. Infatti il-discendenti ta' Ġakob kellu 12 tifel u tifla wkoll Dina, ma dak it-12 tifel saru il-kapijiet ta' 12 tribù. Illi kibru fl-Eġittu, eventualment ġew imjassra minn Farun u għattaw hemmhekk 400 sena. Jaħdmu bħala il-sira ta' Farun. X'sar minna l-weda ta' Alla? Meta qalilhom illi jiena sa nagħtikom diklat. Eventualment, Alla ra illi iż-żmien wasal biex jibda iwettaqa. Dik il-weda. U allura sejjaħ il-Mose meta kien raj tan-naċ fil-deżert ta' Horeb, derlu l-istorja hija familjari, derlu f'dik il-siġra taqbad mingħajr ma tkun ikkonsmata. Fl-Esodu 3 versi tgħidilna li Alla qallu jien Alla ta' missierek, Alla ta' Abraham, Alla ta' Isaac u Alla ta' Ġakob. U apposta Alla qed jitkellem hekk biex juri isma' mill-ħafna allat li jeżistu għax dak iż-żmien bħallum ta' l-idolatrija u l-panteizmu, il-twemmin f'ħafna allat kien lampanti. U l-istess ħaġa llum. Alla qed jispeċifika liema Alla u Alla ta' Abraham, Alla ta' Isaac, Alla ta' Ġakob. Mose imbagħad ħeba wiċċu għax beża jħares li Alla. U l-mulej qal jien rajt tassew it-tbatija tal-poplu tiegħi li hemm fl-Eġittu u tajt widen għall-għajta tagħhom. Minħabba s-soprastanti tagħhom li qegħdin jaħruhom, naf jien l-ġid tagħhom. Inżilt għalhekk biex neħlishom minit l-Eġizzjani u ntellaħħom minn dik l-art fart tajba u wiesa. Art li tnixxi bil-ħalib u l-għasel fil-post tal-Kananin u issa ara l-ajat ta' Ulied Iżrael wasal sa għandi. Jien għalhekk rajt il-moħħrija li bija l-Eġizzjani qegħdin jaħruhom. Għalhekk issa hija ħanibatek għand Farun. Alla għawek qed jieħu pass il-qudiem biex jibda jwettaq dik il-weda bażika li Alla għamel ma' missirietna. Abraham, Isaac u Ġakob ma rawx il-weda mwettqa. Qatt jarawha. Abraham, Isaac u Ġakob bħalissa qegħdin fil-preżenza tal-Alla igawdu l-Alla f'komunjoni perfetta miegħu. U Alla għat jagħtihom l-art. Pawlu anzi jispjega aħjar, jgħid li Alla jagħtihom id-dinja. Għax anke lilna jgħidilna li kollox huwa tagħkom. Sew ħwejjex preżenti, ħwejjex ġejjin, Pietru, Kefa, Pawlu, kollox hu tagħkom għax intom ta' Kristu u Kristu huwa Alla. L-istess wieda li Alla ta' lill-patriarki jagħtiha wkoll in-nies kollha. Imberkin il-ġwejdin għax huma tirtu l-art. Kull ma hu Alla huwa tagħna għax aħna uliedu. Il-patriarki ma rawx il-weda mwettqa, però xorta waħda gawdew il-weda. Gawdewha fis-sens vers 13 jgħidilna li huma rawhom il-bogħod u tawhom merba. Il-wedi tal-Alla rawhom il-bogħod. Kellhom jgħaddu ġenerazzjonijiet qabel ma jibdew jiġu mwettqa. Il-wedi allura tal-Alla affettwawhom radikalment u bidlu r-rotta ta' ħajjithom. Ma baqgħux l-istess tip ta' nies, meta inti rriċievi weda mingħand Alla, ħajtek ma tibqax l-istess. Tieħu rotta ġdida, tieħu sens ta' direzzjoni ġdida. Tista' tkun sinjur u xorta waħda taraf illi mingħajr Alla inti ma tiswa xejn. Ma tiswa xejn. David ma kienx ħafi. Kien sultan ta' Iżrael. Frattant, f'Salm 27 vers 7 jgħidilna l-ħaġa waħda jiena xtaqt nagħti mulej u nibqa' nfittixha.
illi jiena nammar fid-dar tal-mulej il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq biex biżbuħija tal-mulej u nimmedita fit-tempju tiegħu. Qed jesprimi x-xewqa li huwa ikollu din il-komunjoni ma' Alla. Xi ħaġa wkoll li Ġob għamilha, Ġob ktieb antikissimu tal-Bibja, Ġob f'nofs l-afflizzjonijiet tiegħu meta kien marradi, imċaħħad minn ġidu, araw x'jgħid f'kapitlu 19 tal-tib tiegħu vers 25. Għax jiena naf illi l-feddej tiegħi huwa ħaj. U fl-aħħar jum inqum fuq it-trapp. U wara l-ġildi hekk tkun meqruda, fl-aħmi qatt nara lil Alla. Li jien narah ħdejja u jaraw ħajnejja u mhux dawk ta' wieħed ieħor. Ġob kellu din it-tama li għandna aħna li għalkemm il-mewt telibna, il-mewt m'għandix l-aħħar kelma. Abraham miet, Isaac miet, Jacob miet, ma wertux il-weda, ma jfissirx b'daqshekk il-weda tal-Alla allura hija invalida jew kienet weda falsa. Al kontrarju. In-nies tal-Alla jemnu persistentament li l-weda tal-Alla hija fidila. Huma stqarrew li kienu barranin u orba fuq l-art. Barranin u orba fuq l-art. U ma stħawx meta Ġakob, per eżempju, ibnu Giuseppi introduċih mal-Farawni fl-Eġittu, Ġakob, raġel xwejjaħ, jidħol qudiem il-Farun u jgħidlu l-jiem tal-pellegrinaġġ tiegħi huma 130 sena. Ftit u ħżiena kienu snin ħajti u ma laħqux snin il-ħajja ta' missirieti f'jiem il-pellegrinaġġ tagħhom. Qed jgħid jien pellegrin. Posti mhux f'did-dinja. U lanqas missirieti posti ma kinux f'din id-dinja. U Ġakob bierek il-Farun u ħareġ minn quddiem Farun. Anke din il-ġest ta' Ġakob, raġel xwejjaħ, dajef, debboli, qed ibierek lil probabbilment l-ikbar potentat tal-art dak iż-żmien, il-Farun. Bierku. Jekk jiena nbierek lilek fisser jien ikbar minnek. Ġakob għaraf il-barka illi bih bierku Alla. Hawnhekk jiena pellegrin. Imma anke jekk immut mhix it-tmiem tal-istorja tiegħi. Iva, intom tafu illi xi Maltin bħalna jiddejqu jgħidu huma Maltin u meta jsifru ma jurux huma Maltin. Għal diversi raġunijiet, forsi maħabba, kwistjoni ta' razza jew kultura, x'inhi. Frattant iċ-ċittadinanza tagħna irridu nagħmluha magħrufa. Anzi, għandna ċittadinanza doppja. Għandna ċittadinanza Maltija. Nimmaġina kollha kemm aħna. Però għandna ċittadinanza smewtija. ċittadinanza tas-sema. Vers 17 jgħidilna għax dawk li jgħidu tal-ħwejjeġ jagħmluha ċara li qegħdin ifittxu patrija. Qegħdin ifittxu pajjiż li hu proprja tagħhom. Il-mentalità tal-Kristjan hija radikalment differenti mill-bqija tan-nies. In-nies jibhom biex jibnu l-imperu ċkejken hawnhekk. Min għalihom hawnhekk ħajjex waħdejjem għadna kif qrajna s-Salm mhux vera. Salm 49 illi minn għalihom però ma jistgħux jifdu l-ħajjithom stess. Jiġimgħu u jsemmu l-oqsma tagħhom bismijiethom stess. Xbajt nara jiena d-djar tal-Maltin. Imsemmina l-koppja li tgħix fihom. Karm John, per eżempju. Qed tifhem? Palli kieku dinja l-eżistenza kollha tiegħi u daqshekk. Il-ċittadinanza tagħna b'kuntrast hija fis-sema. Filippin 3 vers 20 Pawlu jgħidha ċarissima, iċ-ċittadinanza tagħna hija fis-sema minn hemmhekk qed nistennew is-Salvatur.
il-Sid Ġesu Kristu li qed jibdel il-ġisem tal-umiljazzjoni biex jiġbaħ il-ġisem glorjuż tiegħu. L-istess ħaġa wkoll jgħid fl-Efesin fejn jgħid issa intom li darba kontum bedin minn Alla, missa bi Kristu Ġesu sirtu qrib. Intom ma tkomx aktar barranin u orba għal Alla. Imma nies tal-istess belt mal-qaddisin u tad-dar tal-Alla. Alla diġà qed jiddikjarana illi aħna ċittadini ta' smewiet mibnija fuq il-pedamenti tal-apostli u tal-profeti Ġesu Kristu nnifsu bħala il-ħaġra tal-Areb jew il-ħaġra prinċipali. Il-ċittadinanza tagħna hija waħda tas-sema. U allura jeħtieġ li aħna nġibu ruħna denjament u nagħmlu reklam tajjeb biex ngħidu hekk tal-patrija tagħna. Pawlu jgħid infatti fil-Filippin kapitlu 1 vers 27 jgħidilna biss ġibu ruħkom kif jixraq lill-Evanġelju ta' Kristu. U l-kelma mek hija speċjali, hija diffiċli biex anke titraduċija, ġibu ruħkom qed jgħidilna għejxu bħala ċittadini, dik li qed jgħid, għejxu tal-liema belt, tal-liema pajjiż tas-sema. Tas-sema. Għaliex għax il-Knisja hija l-ambaxxata tal-ġenna fuq l-art. Hija l-ambaxxata tal-ġenna fuq l-art. Kif inġibu ruħna u kif nipproklamaw l-Evanġelju u kif ngħixu qegħdin nuru il-pajjiż vera tagħna. X'inhu? Liema wieħed hu. U allura l-awtur jgħid inkwantu Abraham, Iżakk u Ġakob u allura qed jgħidlilna wkoll illi aħna il-kelma hija speċjali, aħna gżenoj, barranin. Fi żmien l-Imperu Ruman meta nkiteb it-Testament il-Ġdid. Kien hemm ħafna nies fi kwalunkwe belt li kienu jkunu barranin. Belt Griega u dan ikun ġej fenna fjena minn ximkien fil-bot u jgħix fosthom. Però dawn in-nies kienu kollhom ħajja diffiċli. Għax kienu jħarsu lejhom b'suspett, kienu jħarsu lejhom anke b'mibeda, kienu jħarsu lejhom b'ċerta stmerrija il għaliex dawn mhumiex minn tagħna. Qegħdin magħna, qegħdin jindaħlu fil-bliet tagħna, però huma gżenoj. Bħalma forsi xi Malti naħarsu lejn il-barranin, Indjani u Filippini u Afrikani illi qegħdin jiġu f'pajjiżna u għaw kwantità kbira minnhom. Issa jekk inti preġudikat u nieqes mill-ħabel airport ma ħadd kontrihom vera? U ħadd jgħid daħħa jiġu jaħduna pajjiżna u dana u forsi kultant badda f'dak it-tip ta' mentalità aħna. Dak huwa l-gżenoj, dak huwa l-Kristjan fid-dinja. Qed tifhmu l-punt? Dak huwa l-Kristjan fid-dinja. Illi nisa ħarsu lejk u jgħid dan mhux bħalna. Dan mhux demna. Dan mhux wieħed minn tagħna. U ħarsu lejk b'suspett, b'istmerrija, inti stigma għalihom. Stigma għalihom. Għax m'intix wieħed minnhom. L-awtur jgħid ukoll il-patriarki kienu parepidemoj. Barranin. Orba. Frustieri. Nies illi temporanjament jgħixu f'post iżda darhom hija band oħra. Tajjeb? Mela, jekk jiena insiefer, tajjeb, jiena parepidemoj. Jiena barrani, qed ngħix ġo alloġġ, ġo lukanda, ġo hostel, tajjeb, però ma nappartenix għal dik il-belt. Qed ngħix hemmhekk temporanjament. U dik jerġa' l-pożizzjoni tagħna bħala Kristjani aħna hawnhekk qegħdin biss temporanji. Il-ħajja reali, il-ħajja eterna tagħna hija band oħra. Dana ara in-nies ta' qabilna għarfuh mill-antik. Pereżempju Tertuljanu fis-seklu 2-3 jgħid il-Kristjan jaf li fuq l-art għaddej pellegrinaġġ. Iżda d-dinjità tiegħu hija fis-sema. Klement Alexandra li jgħix fit wara jgħid aħna m'għandna ebda patrija fuq l-art. Wistin li jgħix fis-seklu 6
jgħid aħna refuġjati, aħna ġifieri Kristjani refuġjati eżiljati minn pajjiżna. Meta hemm ukoll sentenza f'dokument, xi wħud jaħsbu li din is-sentenza qala Ġesu. Mhix qed ngħid li qala Ġesu jiena. Tifhem? Però il-ħsieb huwa vera Bibliku. Vera Bibliku. Id-dinja hija pont. L-għaref jgħaddi minn fuqu iżda ma jibnix daru fuqu. Id-dinja hija pont. L-għaref jgħaddi għaddejjin minn dil-ħajja, però d-dar tagħna ma nibnuwiex fuq dak il-pont. Tajjeb? Din hija realtà meraviljuża l-fatt li għandna futur ma' Alla. U d-realtà għad tkun rivelata, għad tkun murija pubblikament fl-aħħar ta' żmien. L-Apostol Pawlu infatti jgħid jekk mela qomtu ma' Kristu fittxu l-ħwejjeġ ta' fuq. Min issa fittxu ħwejjeġ ta' fuq fejn Kristu qiegħed fuq l-emin tal-Alla aħsbu fil-ħwejjeġ ta' fuq, mhux fil-ħwejjeġ tal-art. Qed jgħidil nisma' how about being homesick? Ġili għamiltu xi forsi anke kontu emigrati. Hawn nies li kienu emigrati l-Awstralja u tagħmel 10 snin u tkun homesick. Kont tmur lura d-dar. F'dal-każ mhux tkun Malta jaħja mill-Awstralja mhux il-każ. Imma għandek dik il-ġibda lejn niesek lejn pajjiżek, vera? Il-Kristjan hekk għandu jkun. Fittxu l-ħwejjeġ ta' fuq. Għax intom mittu. U ħajjitkom hija moħbija ma' Kristu f'Alla. Mela Kristu li ħajjitna jidher, imbagħad intom ukoll tidru miegħu fil-glorja. Meta se jidher Kristu fl-aħħar jum, meta jirritorna mal-anġel qaddisa tiegħu fl-aħħar tad-dinja. Imbagħad dakinhar intom ukoll tidru miegħu fil-glorja. U allura naċċettaw il-pożizzjoni tagħna, aħna gżenoj, aħna parepidemoj, barranin, orba fuq dil-art, tajjeb, nużaw l-ħwejjeġ tad-dinja. Bħal kulħadd, nużaw l-ħwejjeġ tad-dinja, però nodu attenti biex ma nabbużawx minnhom bħal li kieku diki għall-eżistenza tagħna. Ġesu jgħid li l-ħajja tal-bniedem ma tikkonsistix fil-kwantità tal-ħwejjeġ li għandu. Pellegrin jivvjaġġa bil-minimu. Għaliex? Għax qed ifittex destinazzjoni, qed ifittex tmiem fejn hemmhekk imbagħad ikun ta' bilħaq sodisfatt ħieni u imbierak. Allura il-tfittxija u l-motiv tagħna għalfejn qed infittxu ħwejjeġ tas-sema għaliex dawn iżommuna milli naqtaw qalbna. Jekk m'għandniex din it-tama ħanaqtaw qalbna. Vers 15 jgħidilna u kieku kienu jaħsbu f'dak il-pajjiż li ħarġu minnu fil-każ ta' Abraham. Kieku baqa' jgħid il-marek qed nimmissja l-ur tal-Mesopotamja kemm kont komdu hemmhekk. Kemm kont komdu issa qed ngħix fit-tinet hawnhekk. Barrani fuq l-art. Alla ħajtijiel dil-art, ma nafx kif ħajtijieli, ma nafx meta ħajtijieli. Imma Abraham kellu kull opportunità li jerġa' jmur lura. Bħalma ħareġ minn artu, seta' jmur lura, ma għamiliex. Għaliex ma għamiliex? Għax kellu tama falla. Kellu tama falla. Kieku kien qed jaħsbu dak il-pajjiż li ħarġu minnu, kienu kollhom opportunità biex jirritornaw. U għandna eżempju sabiħ ħafna. Meta Abraham ra li ibnu Isaac kien żagħżugħ u kellu bżonn tfajla biex jiżżewwiġha, qabad lill-qaddej tiegħu biex imur ur ħalli isiblu xebba minn hemmhekk. Dak iż-żmien kif kienu jiżżewġu kien daqsxejn differenti. Tajjeb, il-boloħ illum jibgħatu liż-żgħażagħ tagħhom paċevi biex isibu tkun vera baħnan tagħmel hekk. Il-ġenituri għandhom responsabilità illi l-uliedhom iżewġuhom u jżewġuhom sewwa ġuvni jew tfajla bil-għaqal li għandha l-biża' tagħna. U hekk għamel Abraham. U ġielu jaħlef illi imur u isiblu xebba minn hemmhekk. Isimgħu xajt il-qaddej qallu għandu mnejn il-marra ma tkunx trid tiġi warajja f'din l-art. Għandi jimmela nerġa' nieħu l-ibnek fl-art li minna inti ġejt.
U Abraham qallu ara li ma terġax tieħu lill-ibni hemmhekk. Għaliex? Għaliex qed jgħidu hekk? Abraham kien raġel ta' fidi. Alla qallu oħroġ minn artek, mur fl-art li ħanurik u ibqa' hemmhekk, ibqa' hemm. U l-fatt li Abraham baqa' fl-art kienet juri it-tama il-fiduċja tiegħu f'Alla. Ara ma terġax tieħu l-ibni hemmhekk, il-mulej Alla tas-sema li ħadni minn dar missieri u minn art welidu kellimni u ħalifni billi qalli lil nislek nagħti dill-art u jibgħat l-anġlu tiegħu quddiemek u inti tieħu mara lill-ibni minn hemmhekk. Issa jekk il-mara ma tkunx tiġi warajk, int tkun maħlum minn dil-ħalfa. Biss terġax tieħu lill-ibni hemmhekk. Il-fiduċja qawwija li kellu f'Alla. U kultant irridu nkunu insistenti minn ma nagħmlu kompromessi. Mhux kultant. Din għadha tkun il-vija normali tagħna mhux vera. Għaliex għax il-fidili in-nies li jemmnu f'Alla u jpoġġi l-fiduċja tagħhom fih huma nies ta' erf li ma bħalu. Il-biża' tal-Alla u l-bidu tal-erf. M'għandekx il-biża' tal-Alla, jekk Alla mhux f'ħajtek, inti baħnan. Liblaħ jgħid f'qalbu m'hemmx Alla, vera? Il-fidili huma nies ta' erf il għaliex għamlu evalwazzjoni sensibbli. Isuhom l-affarijiet. Ikkonsidraw il-sitwazzjoni. Versetà xejdinna immissa ileħħu jew huma imxenqin għal pajjiż aħjar ċoe wieħed smewwieti. X'jaqbillek li jkollok? Li tkun ċittadin tal-Imperu Brittaniku li fl-aħħar mill-aħħar spiċċa u sfaxxa fix-xejn. Tista' tkun ħafna nies kemm nixtieq nkun Amerikan, hemmhekk nkun sinjur ngħix ħajja mpappija nixxala vera. Xibluha. Dawn in-nies kienu qegħdin imxenqin għal pajjiż aħjar. L-istess bħalma fl-aħħar mill-aħħar għamel Pawlu. Bħalma jagħmlu l-Kristjani, Pawlu fl-aħħar ta' ħajtu. Isimgħu x'jgħid. Fit-tieni tra Timotju, kapitlu 4 vers 18. Il-mulej jeħlisni minn kull emil ħażin u jsalvani għas-saltna tiegħu tas-sema lilu l-glorja għal dejjem ta' dejjem. Tama ta' Pawlu, bħal ta' Abraham, bħal tiegħi, bħal tiegħek, hija li l-mulej salvana għas-saltna tiegħu tas-sema. Tas-sema. Jekk aħna naraw ir-realtà bħala dik ta' madwana d-dinja biss, allura maħniex nistafidi. Kristjan huwa mxenna il-eħ għal daru ta' bilħaq. Dawn huma n-nies li Alla għandu pjaċir bihom. Dawn huma n-nies li nsabu fis-saltna tal-Alla. Dawn huma n-nies li huma wliedu dawk li jgħixu bil-fidi fih minn ġurnata għall-oħra. Għaliex il-weda prinċipali tal-Alla, il-weda tal-patt hija din. Jien inkun Alla tagħhom u huma jkunu l-poplu tiegħi. Xi ġmiel, x'sublimità, vera? Ovvjament dan il-ħsieb, din realtà hija mtappna bl-idea totalment żbaljata llum illi Alla u Alla ta' kulħadd. Illi l-umanità hija fraternità waħda u kulħadd tista' tkun xi tkun tal-liema reliġjon inti Alla huwa missierek. Le. Ġesu distingwa lil ċertu nies li kienu qed jipponu għalihom missierkom huwa x-xitan. Kieku intom li ta' Abraham tagħmlu l-emejjel ta' Abraham. Alla huwa Alla ta' dawk illi ġrew għar-rifuġju għand ibnu Ġesu Kristu. Min għandu liben għandu l-missier, min m'għandux liben naqqas ma għandu l-missier. Hija l-verità biblika. Jien nkun Alla tagħhom huma jkunu l-poplu tiegħi. Vers 16 jgħidilna mela għalhekk għal daqstant Alla ma jistħix minnhom biex jissejjaħ Alla tagħhom. Nerġa' ngħid żbaljaw il-patriarki, żbaljaw. Ħażammilkom wara Ġakob kellu aktar minn mara waħda. Żbaljaw. Kienu fuq xi ftit jew anke maqbudin mill-kultura ta' żmienhom. Il-poligamija kienet xi ħaġa aċċettata minn kulħadd. Bħalma ta' fost il-Musulman sal-lum. Frattant Alla ma staħax
ma jistix jissejħ Alla tagħhom. Għaliex? Għaliex Alla jrid minna. Qabel emilna irid qalbna. Irid qalbna. Għatin qalbek. Ta' min int. Ta' min int. Għalhekk Alla jgħid jiena Alla ta' Abraham, Alla ta' Isaac, Alla ta' Ġakob. U Alla li jidentifika ruħu magħna nies dajfa tant illi nafdawh. Nafdawh għal-maħfra. Nafdawh biex iżomna minn ġurnata għall-oħra. U Alla wkoll imbagħad jippremjhom skont il-grazzja tiegħu. Vers 6 jgħidilna li dawn in-nies Alla jippreparalhom belt. Ippreparalhom belt. Alla huwa premjatur ta' dawk li jfittxuh sewwa. Belt littera ma naħsibx. Belt bħal-mija l-Belt Valletta ma naħsibx. Belt li qed tissimbolizza allura fejn hemmhekk tiddi s-sovranità ta' Alla fija, fejn iċ-ċittadini tagħha huma speċjalment privileġġjati, fejn it-tama ta' dawn iċ-ċittadini finalment hija msarfa. Fejn hemmhekk gawdu l-Alla fil-glorja. Sejħa li trid il-belt. Il-Bibja infatti tajt li s-saltna eterna ta' Alla, il-ġenna, id-dar tal-missier, ħdan Abraham, it-tielet sema, Ġerusalem il-ġdida, salta ma tispiċċax. Diversi deskrizzjonijiet, il-Bibja terfalna qalbna l-fuq biex nixxenqu għal din il-belt li Alla prepara għal uliedu kollha. Belt li l-abitanti tagħha hemmhekk igawduh perfettament għall-eternità. U allura l-importanti l-aħwa, l-importanti mhux fejn qed tgħix, mhux intix miż-Żejtun jew mill-Belt Valletta jew mill-Furjana. U lanqas huwa importanti x'għandek bħalissa u kemm għandek bħalissa. Kemm għandek bħalissa. Ġabu jgħid ħajjifraħ il-fqir fl-umiljazzjoni tiegħu x'għallu għalih. Imma wkoll ħajkun umiljat ukoll l-għani fl-għana tiegħu. Mhux importanti fejn tgħix jew x'għandek bħalissa, ma l-importanti huwa x'qed tantiċipa. Lejn xiex qed tħares il-qudiem, x'qed tantiċipa. X'hemm preparat għalik. U għandek tama valida għal dak li qed tantiċipa, u ċoe min jagħtik id-dritt għal dik il-belt? Ġesu Kristu. U għadu. Bih bit-tixrid ta' demmu bis-sakrifiċċju tiegħu illi jatina l-jett illi nitlu ġo dik il-belt. U allura ejjew ma nitilfux il-viżjoni tagħna. Alla tagħna ħajdu hekk viżjoni illi ma twassalx tax-xurija tagħna, ma twassalx għall-eternità. Irridu nisfidaw it-timidezza tagħna. Kultant timidi, kultant nitnajxaw, nintreħew. Irridu wkoll nċanfu l-ġibda materjalistika tagħna. Ma nix imutu bil-ġuħ l-aħwa. Irridu naħdmu, irridu nagħmlu d-doveri tagħna, irridu nipprovdu għall-familji tagħna, però kultant kif tara ċertu nies taħseb illi dawn ħajjexu għawek għall-eternità, tant għandhom ġid. U x'jiswi dak il-ġid? Rajna dal-għodu wkoll, dak il-ġid titħalli ħalta warajk. Huwa ġid temporanju. Ġid li l-kamla terriħ, is-sadit ħassru u l-ħallelin kapaċi jitlu u jisirquh. Aħżnu għalikom teżori fis-smawiet. U allura rridu nżommu sħiħ ma' Kristu. Il-garanti u r-rajes tas-salvazzjoni tagħna. Bih u bih biss għandna jett li nitlu għand il-missier f'dik il-belt eterna tiegħu Ġerusalem tas-sema. Ġesu Kristu żgur ma jdispjaċik, żgur ma tkunx diżappuntat il għaliex Ġesu Kristu fih jgħidilna Pawlu hemm l-iva u l-ammen ta' xiex tal-wedi kollha tagħna. Kwalunkwe weda li għalatina il-konferma tagħha u żgurezza tagħha tinsab biss Ġesu Kristu. Għalhekk it-Testament il-ġdid il-ħin kollu jgħid illi Alla huwa Alla u missier Sidna Ġesu Kristu. Jekk għandna lil Ġesu bħala
il-jiet tagħna għall-ġenna, allura Alla żgur mhux se jirruftana. Fih aħna qedna t-tama tagħna biex bekk ikollna tama żgura għall-ġenna. Bħalma kellhom Abraham